Mr. Mike Spiteri! It-tisbit ta' kake mal-garigo kif tinżel l-isfel bil-bankina il-winka watajn il-għaxxol tista' ssir fjura fil-kantina fil-neon kaħlami ġej mill-jukebox lajnin jixalu purpurina nishtilli tarrani nishtri ladro tajt sansi fjura fil-kantina li tixti tiġi lura d-dar l-versinċir min klim l-artar l-ommu l-missir ta' zewġ titfall f'ambjent għaddis ta' żmien għażiż fejn tixxal ix-xem xalin għadnej għal-fjur ta' ġmil taħtaw l-ħanin qatt ma jitbil minkejja snin kien hemm jien u kien hemm slim u kellna żgħar qatt ma naf li rrid aħjar x'kien mar ħażin għax terqet mill-ġardin tal-ħolm li bnejn għadnej flimkien nsiet iż-żgħar u marret fil-kantina Waslu xjum sfara fl-inċens għares b'xjulu mxabba ir-rutina Ebden qed iħares soppi nasbal żgur ma tajt fjura fil-kantina lik tajbiż fil-lena ta' ġodda l-versinċir min klim l-artar l-ommu l-missir ta' żewġ titfall f'ambjent għaddis ta' żmien għażiż fejn tixxal ix-xem xalin għadnej għal-fjur ta' ġmil taħtaw l-ħanin qatt ma jitbil minkejja snin kien hemm jien u kien hemm slim u kellna żgħar qatt ma naf li rrid aħjar x'kien mar ħażin għax terqet mill-ġardin tal-ħolm li bnejna bejn flimkien u siet iż-żgħar u marret fil-kantina marret fil-kantina Kantina Grazie. Proset immens hemmhekk song li żgur. Min jaf kemm minnkom kantajtu ġewwa djarkom? Fjura fil-kantina. Fjura fil-kantina hija song oħra li intom tistgħu tniżlu f'SMS fuq 5061 Mike, grazzi ħafna tal-li qajt l-istadina tagħna dejjem onorati meta inti tkun hawn. Kemm tħossok onorat li għadda da żmien kollu
u xorta tiġi mitlub biex tkanta songs li huma oriġinali u tiegħek. Nasab din għal Malti li aħna marufin li nsegwu ħafna tal-barrani biex ngħidlek. You should be proud, la? Ngħidu Fimni, meta jkollok kanzunetti bħal di għandha 30 sena. Ġifieri fem. Il-mikrofon, U għadhom, ġifieri bħal song bħal li issa ormai għandha 30 sena u jibqgħu jintaħtaw u jindaqqu. U anka kull fej sejjer, ġifieri, fem. Tal-kantina, għamlinna tal-kantina, jew fejn tħobb il-qalb. Xaħġek timmera Viljani din, u nħu pjaċir u nispera u nawgura, speċjalment anke l-kantanti li għadhom tilajnu koll li jmorru fuq l-istess linja u anke jkollna songs Maltin bħalmi Fjura Fil-Kantina li. Soddisfazzjoni koll hija li ħafna mill-kantanti li daw li tilajn tiskanta kemm jitolbuni biex jagħmluhom ġifieri. U jien nagħtihom il-backing track fejn nista'. Ġifieri kemm il-Fjura kemm fejn tħobb il-qalb. Inkantaw ilek bil-qalb, Mike. Grazzi ħafna lil Mike, ovvjament Mike ikun magħna wkoll waqt il-programm tagħna The Entertainers. Intom li qegħdin isseguna, infakkarkom fil-paġna ta' Facebook, għamlu share u like u tistgħu tirpu 2 pizza grazzi għall-Aquadot Eating House.